Fawla mimlija daqsbajda bost uffiċjali tal-Pulizija li jimdebono żagħżugħ ta' 17-il sena minn Ħal Tarxin li tlieta filgħodu allegatament saqfu l-kuntistabbli Simon Xkembri u darbu serjament ma natax il-ħelsi mill-arrest. Il-ġuvni tressa l-qorti mixli bi 23 akkuża fosthom bl-attentat ta' qtil ta' Xkembri waqt li kien qed isuq karozza bla liċenzja u bi pjanċi folozz. Huwa ġie mixli wkoll li m'obdix l-ordnijiet tal-Pulizija u li saq vettura mingħajr il-permess tas-sit bla ċintorinu li kien riċediv. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek l-akkużat wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġġuba kontrih bid-diviża titlob għal ħelsien mill-arrest. Madankollu l-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispetturi Fabian Fleri mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali, l-Ispettur Pier Guido Saliba mit-Taqsima tat-Traffiku u Chantel Qasam mid-Distrett oġġezzjonaw għat-talba. L-Ispettur Saliba fisser ir-reat bħala gravi ħafna u qal li hemm persuna li qiegħda tissielet għal ħajjitha u li għal dan ir-reat jista' jeħel sew mor il-ħabs. Żied li dwar dan il-każ għad hemm xi oħra li għad iridu jiġdu. L-Ispettur Saliba qal li waqt l-investigazzjonijiet der biċ-ċar li żagħżugħ ma tistax toqgħod fuqu għal fatt li waqt l-interrogazzjoni ta' 3 indirizzi differenti u qatt ma tgħallem mill-lezzjonijiet tal-passat. Id-diviża mmexxija mill-avukati Franco De Bono u Amadeo Skakija qalet li l-imputat għadu preżunt innoċenti u raġuni tal-kontaminazzjoni tax-xhieda mhix skuża biex ma jingħatax il-ħelsien mill-arrest. Fl-awla iż-żagħżugħ minn Ħal Tarxin der kalma l-aħħar u qal kif huwa jaħdem bħala laborer. Id-diviża talbet għad-divjet tal-isem għax skont għadu taħt l-età madankollu l-qorti ċaħdet din it-talba. Intant, sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qalu li l-akkużat mu juri l-ebda dispjaċir għal dak li għamel tant li ma kkoperax fl-investigazzjonijiet kontrarju għal dak li għamlet ommu. Intant l-istess sorsi qalu kif il-Pulizija għad qed tistabbilixxi d-dinamika kollha tal-inċident u mifhum li l-kuntistabbli ipprova jwaqqaf lill-akkużat wara li kien qed isegwih minħabba li ma kienx libes iċ-ċinturin tas-sigurtà. Minspezzjoni li saret fuq il-karozza nstab li l-pjanċi kienu ta' karozza skrappjata bl-akkużat allegatament isuq għal fuq Xkembri li spiċċa fuq il-bonit tal-karozza. Mad-daqqa l-vittma waqa' mal-art bl-aggressur isuq għal fuq u jkaxkru 400 metru. L-istess sorsi qalu kif il-vittma ġarrab ġrieħi kbar f'wiċċu. B'ġestu solidarjetà lejn il-vittma diversi uffiċjali tal-Pulizija matul il-jum marru jagħtu d-demme filwaqt li l-kuntistabbli Xkembri għadu fil-periklu tal-mewt fit-taqsima tal-kura intensiva. L-avukat Andy Ellul qed jidher parte ċivili għall-kuntistabbli Simon Xkembri.